In-nefqa soċjali matul is-sena li għaddiet kienet kważi 81 miljun euro iżjed mis-sena ta' qabel. Dan ħabru l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO meta spjega kif is-sena l-oħra in-nefqa soċjali kienet tisbuq il-biljun u 200 miljun euro li jfisser żieda ta' 7.2% fuq sena qabel. In-nefqa fil-benefiċċji kontributorji, jiġifieri bħal pensjonijiet, żdiedet matul l-2022. Fil-fatt fuq pensjonijiet biss, riżultat ta' aktar nies li rtiraw u bdew jirċievu l-pensjoni iżda anki riżultat ta' żieda oħra li tal-Gvern, in-nefqa kibret b'aktar minn 35 miljun euro. Kien hemm żieda wkoll fin-nefqa għall pensjoni tar-romol u l-bonuses li wkoll żdiedu bil-baġit tal-Gvern. Kien hemm żieda wkoll fin-nefqa tal-benefiċċji mhux kontributorji fosthom riżultat tal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja li daħħal il-Gvern lejn l-aħħar tas-sena l-oħra. Fuq dan u l-għajnuna lil vulnerabbli, iż-żieda kienet qrib 18 miljun. Għotjiet oħra għal persuni b'diżabilità u l-Carers Grant ikkontribwixxew għal żidiet fin-nefqiet tal-benefiċċji mhux kontributorji li jisbqu 6 miljun euro magħduda flimkien. Dawn iż-żewġ benefiċċji reġgħu raw żieda din is-sena wkoll bil-baġit li tħabbar f'Ottubru li għadda. Dan apparti żieda ta' miljun euro fiċ-Children's Allowance matul 2022. Bit-Children's Allowance matul is-sena l-oħra gawdew qrib il-45,000 familja u mill-in-work benefit fejn aktar nies daħlu fid-dinja tax-xogħol u l-benefiċċju tal-qatt inqatalhom gradwalment kien hemm aktar minn 17,000 ruħ. Intant il-Prim Ministru Robert Abela kummenta fuq il-midja soċjali dwar il-konferma min-naħa tal-NSO li l-investiment fil-qasam soċjali laħaq livelli rekord. Il-Prim Ministru għamilha ċara li l-Gvern mhux se jieqaf hawn. Fil-fatt din il-ġimgħa se jitħallsu l-Carers Grant u l-in-work benefit imsaħħa. B'hekk il-Gvern se jkun qed jibqa' jinvesti fin-nies billi jwettaq dak li wiegħed.